Bonġu tfal, nispera li tinsabu tajbin. Jina Lidja Zammit u llum għandi sorpriża likom. Se naqralkom dan il-ktieb sabiħ li jismu l-Arka ta' Noè. Dan il-ktieb huwa l-qalbi ħafna. Mela, tridu naqraw flimkien? Tlaqna. Darba waħda Alla ħassu mdejjaq. In-nies ma baqgħux iħobbuh u lanqas jobduh. Raġel wieħed biss baqa' jħobbu u jobdih, dan kien Noè. Noè, jien ser nibgħat kastik ta' xita u arar fuq id-dinja qal Alla. Ibni arka kbira u ġo fiha poġġi żewġ tikklieb, żewġ naġġiet, żewġ tiqtates, żewġ naħliet. Ser duq tiġiġa baqra u barri l-nies żiena barra ħalli. Alla qal lil Noè biex jieħu miegħu fl-arka mara u raġel minn kull razza ta' annimali u insetti li ħalaqu biex isalvhom. Tgħid il-ħut kellu bżonn jidħol fl-arka wkoll. L-annimali daħlu fl-arka. Il-familja ta' Noè daħlet magħhom. Issa kienu l-bogħod mill-periklu. Noè sakkar il-bib tal-arka. Ix-xita ma waqfitx. Niżlet bil-kbir, niżlet bil-qawwa, niżlet bil-qliel u baqgħet nieżla. Għaddiet ġurnata u x-xita baqgħet nieżla. Għaddew jumejn u x-xita baqgħet nieżla. Għaddew ġimgħa, ġimgħatejn u xahar u x-xita xorta ma waqfitx. Kollox għaddew 40 jum ta' xita. Xita, xita, xita bla waqfien. Ix-xita kaxkret kollox magħha. Fl-aħħar ix-xita waqfet. Noè bagħat lill-ħmiema il-ħamiema biex tara jekk l-art nixfitx. Il-ħamiema ġiet lura. Tgħid kullimkien kien għadu mxarrab. Ma sabitx imqar post wieħed fejn toqgħod. Ġimgħa wara, Noè reġa' bagħat lill-ħmiema l-ħamiema tfittex. Din id-darba ġiet lura bwerqa ta' żebbuġ f'munqara. L-ilma kien beda jonqos. Għaddiet ġimgħa oħra u Noè reġa' bagħat lill-ħamiema tfittex l-art. Imma din id-darba ħmiema ma ġietx lura. Dik żgur sabet fejn toqgħod qal Noè f'daqqa waħda. Bum! L-arka waqfet. Il-mara ta' Noè ħarġet tittawwal. Ara, qegħdin fuq għolja. L-ilma kien nixef. Kulħadd ħareġ mill-arka ferħan jifaħħar lil Alla. Fl-aħħar deret għawsalla sabiħa u kbira fis-sema. Alla wiet qatt ma jinser nerġa' narra id-dinja u lin-nies ta' ġo fiha. Oġbitkom l-istorja tfal. Issa ħankantaw waħda bil-kitarra flimkien.
أوصل